Skont l-eks Ministru Nazzjonalista Carm Mifsud Bonnici, illi kellu jirriżenja wara li kien sfiduċjat mill-Parlament f'Mejju li għadda, il-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda problemi u huwa partit b'saħħtu. Filmat ippubblikat fuq il-paġna tal-Facebook tiegħu, Mifsud Bonnici jidher qed jindirizza lill-kostitwenti tiegħu waqt attività soċjali fejn jinstema' jgħid li l-problema fil-Partit Nazzjonalista hija f'ċertu nies illi tilfu l-boxla. Il-partit m'għandux problema, il-partit huwa b'saħħtu, il-problema qiegħda f'ċerti nies li tilfu l-boxla. Meta titwielet ikollok boxla, jew issegwiha, jew inkella jekk tintiliflek titlef id-direzzjoni. Sfortunatament hemm nies li ma qadux attenti, kellhom il-but tal-qalziet imqatta u waqgħetilhom il-boxla. Carm Mifsud Bonnici jgħaddi dak li fi kliemu huwa messaġġ ta' kuraġġ u jitkellem dwar is-solidarjetà li skont huwa qed juru lejn in-nies wara li kien sfiduċjat mill-Parlament. Għax kif ninżel il-belt nieħu tal-arriva ta' Ostingat u nieqaf ħdej Kastilja biex minn hemmhekk ninżel bil-mod il-mod, il-kwantità kbira ta' nies li wafquni u kollha jgħiduli kuraġġ, is-sewwa jirbaħ żgur u aħna kemm inħobbuk u nirrispettaw.